Il-baġit tas-sena d-dieħla se jkun qed jara vot ta' 39 miljun euro fil-qasam tal-ġustizzja bilan li dan ikompli jimmodernizza ruħu jagħti servizz aktar effettiv, effiċjenti u aċċessibbli. Dan ħareġ f'konferenza tal-aħbarijiet li matul għall-membri tal-medja kellhom l-opportunità li jżuru żviluppi varji madwar il-binja prinċipali tal-Qorti bħala parti mill-investiment ħolistiku li qed isir fil-qasam tal-ġustizzja. Fost dawn hemm is-servizz tal-helpdesk aċċessibbli għal kulħadd minbarra l-binja tal-Qorti fejn wieħed ikun jista' jingħata informazzjoni varja u relatati mal-qrati bħall-istadju li tkun waslet fih xi kawża partikolari u servizzi pat-tejjid ta' affidavit mingħajr il-bżonn li wieħed imur għand nuttar. Sissa f'sena kemm ilu jitħaddem dan is-servizz ġew assistiti kważi 900 persuna b'mod fiżiku filwaqt li l-istess servizz laqa' mal-2800 telefonata fuq in-numru 153 u mal-1300 email fuq l-indirizz info@courtservices.com.mt. Investimenti ieħor li issa taħalli l-frotti u dak ta' awla 29 li għandha l-kapaċità li tilqa' ċelebrazzjonijiet ta' ġurijiet kif tispjega l-aktar il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qorti Vanessa Grek. Issa nkunu nistgħu nagħmlu aktar minn ġuri wieħed flimkien simultanjament. Sar investiment kbir f'din l-awla, awdio ġdid, sistema speċjalizzata. Issa millum il-qoddim ħanibdew nintroduċu anki s-sistema ta' tablets. Dan ifisser li s-soltu fejn nagħmlu ħafna photocopies tal-proċessi biex kunu jistgħu jarawhom il-ġurati dik se tinqata' u se tintuża t-tablet. Dan l-investiment wassal biex matul din is-sena ħajsiru numru rekord ta' ġurijiet bi 18 iżjed mid-doppju ta' snin preċedenti. L-investiment infrastrutturali jaqqat ukoll mal-binja dedikata għal maġistrati inkwirenti li ġiet inawgurata f'Settembru li għadda u xogħlijiet li għaddejjin bħalissa binijiet speċjalizzati għal qorti tal-kummerċ, tal-appelli kriminali u tal-familja. Minbarra hekk investimenti ieħor li sar jirrigwardja żieda fir-riżorsi umani hekk kif illum l-Aġenzija s-Servizzi tal-Qorti timpjega kważi 600 persuna, aktar minn 90 li jaħdmu bħala court attorneys u assistenti ġudizzjarji u żieda sostanzjali fil-korp ġudizzjarju. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard enfasizza l-importanza ta' ħidmiet varji b'risq l-immodernizzar fil-qasam tal-ġustizzja. Din il-ħidma mhix biss riflessa f'riformi leġislattivi, imma hija wkoll riflessa f'investiment fir-riżorsa umana imma wkoll fl-infrastruttura. Illum mod tanġibbli rajna x'progress qed isir dak l-għandu x'jaqsam ma' investiment infrastrutturali imma fuq kollox inħarsu l-qudiem lejn aktar investiment fejn għandna numru ta' proġetti li ħajkomplu jwasslu biex ikun hemm spazju u ambjent aktar adekwat marbuta mas-settur tal-ġustizzja.